Darrejtni ħażin biex indarri neħtieġ li nkun dejk kemm kien jiswili li qatt ftit attent int lil maġieri għajta fer inħossu qribi kull ħin wadi undur f'nofs għalej jekk mhix imħabba li għandi għali għadha x-xemx mixtieqa tul is-ser fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek tara biss b'għajnejja moħi lejluna nimxi fejn ngħid għalija minn uċċejn il-mardija din qalbi tgħix bil-mħabba ma rridekx tinsa l-wedi nerġa' ntennilek li lilek irid itlaq wa tama I'm this marching Ersaq rib ħadd isma' dawn il-kliem fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun moħħi lejluna nimxi fejn ngħid għalija din qalbi tgħix b'imħabba Rosa Gian. Rosa.